Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena f'pajjiżna ġew irrappurtati 31 każ ta' ħosba. Żieda sostanzjali meta ċifri juru li mill-2011 sal-2018 kienu ġew irrappurtati biss 11-il każ. Dan l-ammont bla ebda preċedent f'pajjiżna ġie żvelat minn rapport infassal mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. Hekk kif l-istudju wera li bejn is-7 snin preċedenti bejn l-2012 u l-2017 lanqas biss kienu saru rapporti. Il-ħosba hija marda li tittieħed ħafna iżda tista' tiġi evitata mill-aktar mod sempliċi grazzi għal tilqima abbażi ta' żewġ dożi. Madankollu l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa irrappurtat li diversi ġenituri mhumiex qed ilaqmu lil uliedhom, sitwazzjoni li mhux biss tinsab f'pajjiżna iżda madwar id-dinja kollha. NetNews tkellem ma' Soppritendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci fejn spjegat li din is-sena il-ħosba qed tinfirex fil-komunità fost l-adulti. Dan minħabba l-biża dwar it-tilqima tal-MMR lura fit-tmeninijiet abbażi ta' fatti foloz. Kellna numru sostanzjali ta' każijiet ta' fuq minn 16-il sena u fit-tfal kellna ftit każijiet. Jekk tħares f'dawn il-każijiet naraw li minn dawn il-każijiet kienu nies li ma kinux tlaqmu meta kienu iżgħar. Wieħed irid jiftakar li fl-80s meta bdiet din it-tilqima kien hemm mixnijata għaddejjin li l-tilqima tal-MMR tista' tkun relatata mal-awtiżmu. Dan kien kollu minħabba studju li kien fals ta' tabib Ingliż li għamel assoċjazzjoni. Charmaine Gauci spjegat ukoll li aktar minn nofsa dawn il-każijiet huma Maltin li għal raġuni jew oħra ma tlaqmux. Għaldaqstant hija appellat lil pubbliku għall-importanza li jitlaqmu huma kif ukoll ilaqmu lil uliedhom. Il-każijiet li kien hemm 30 każ huma vera ftit li kienu l-każijiet ta' barranin, infatti kien hemm 7 każijiet biss minn 31 każ li kienu barranin. Aħna rridu naslu f'sitwazzjoni fejn it-tfal kollha li m'għandhomx raġuni medika għalfejn ma jihdux it-tilqima jkunu mlaqmin kollha. Biex hekk aħna jkollna dak il-herd immunity fejn it-tfal kollha jkunu mlaqmin biex ikun jistgħu jipproteġu dawk il-ftit li vera ma jistgħux joħduha. Aktar kmieni din is-sena sar magħruf li l-każijiet ta' ħosba madwar id-dinja qed jiżdiedu brata allarmanti, brata ta' xejn anqas minn 300% fl-ewwel 3 xhur tal-2019, meta ċifri ġew imqabbla mal-istess perjodu tas-sena preċedenti. Din is-sena biss sissa fl-Ewropa ġew irrappurtati 160,000 każ ta' ħosba, b'aktar minn 100 mewta kawża ta' din il-marda.